L-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista wiegħed li jdaħħal f'pajjiżna liġi li tirregola l-koabitazzjoni kien fl-elezzjoni ġenerali tal-1998. Għal snin sħaħ iżda baqa' ma sar xejn. 12 sena wara, il-ħamis 13 ta' Mejju 2010, waqt business breakfast il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien iddikjara li l-Gvern immexxi minnu kien determinati li sa tmiem dik is-sena jdaħħal liġi tal-koabitazzjoni. Il-Prim Ministru kien qal li l-Gvern irid idaħħal il-kontabilità u r-responsabilità fost il-koppji li jikkoabitaw u mhux sempliċement li jingħataw biss drittijiet. L-2010 ntemmet iżda f'pajjiżna ma ddaħlet l-ebda liġi tal-koabitazzjoni. L-2011, skont mawet Lorenz Gonzi, kellha tkun sena oħra illi matula tidħol liġi tal-koabitazzjoni. Il-ġimma 13 ta' Mejju 2011, f'nofs il-kampanja ta' referendum dwar id-divorzju, il-Prim Ministru ma laqax talba li kienet saritlu biex jippubblika l-abbozz ta' liġi li l-Gvern suppost ħejja dwar il-koabitazzjoni. Madankollu, Lorenz Gonzi baqa' jisħaq li l-pajjiż għandu bżonn liġi bħal din. 6 xhur wara, il-ħadd 20 ta' Novembru 2011, waqt l-aħħar Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi reġa' tkellem dwar il-liġi tal-koabitazzjoni. Minkejja li din il-liġi suppost kellha tiddaħħal f'pajjiżna iktar minn sena qabel, il-Prim Ministru dakinhar reġa' qal li l-Partit Nazzjonalista se jżomm il-weda tiegħu u jdaħħal liġi tal-koabitazzjoni. Madankollu hekk kif l-2010 għaddiet u l-Prim Ministru ma daħħal ebda liġi dwar il-koabitazzjoni, l-istess ġara matul l-2011. 14 sena wara l-ewwel wiegħda li saret mill-Partit Nazzjonalista pajjiżna għadu mingħajr liġi tal-koabitazzjoni.